Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Burch iltaqa' mal-Prim Ministru tal-Indja Shri Narendra Modi u mal-Ministru tal-Affarijiet Barranin Subramanyam Yashankar waqt il-konferenza Raisina Dialogue 2026 fi New Delhi din il-ġimgħa. Din kienet l-ewwel darba li Malta pparteċipat f'din il-laqgħa internazzjonali fil-livell ministerjali. Raisina Dialogue hija l-konferenza annwali ewlenija tal-Indja dwar temi ġeopolitiċi u ġeoekonomiċi li tlaqqa flimkien mexxejja politiċi, esperti minn industriji differenti, akademiċi u personalitajiet oħra prominenti minn madwar id-dinja. Għall-ewwel darba Malta qiegħda tipparteċipa f'dan id-dialogu importanti li nżamm ta' kull sena fl-Indja fuq livell ministerjali u ovvjament huwa żmien interessanti u importanti ħafna weta wieħed jikkunsidra l-ġeopolitika li qiegħda tiżvolġi madwarna. Il-laqgħa bilaterali tad-Deputat Prim Ministru Burch mal-Ministru Yashankar iffukat fuq it-tisħiħ tas-sinerġiji eżistenti bejn iż-żewġ pajjiżi fuq qosma ta' interess komuni, fosthom l-enerġija nadifa, is-saħħa, is-servizzi tal-ICT, il-farmaceutika, l-ekonomija blu, l-edukazzjoni u l-konnettività. Id-Deputat Prim Ministru Burch faħħar ukoll id-diaspora Indjana f'Malta li qed tkompli tkattar iżjed rabtiet ġodda ta' kummerċ u soċjali bejn iż-żewġ pajjiżi. Investituri Indjani għandhom madwar 114 negozju mifruxa f'diversi setturi fil-Gżejjer Maltin. Fi New Delhi, Dr. Burch iltaqgħu wkoll mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin u l-Kooperazzjoni Internazzjonali tar-Repubblika tal-Irwanda u l-Ministru għall-Affarijiet Barranin, l-Impjiegi Barranin u t-Turiżmu tax-Sri Lanka, Vita Herat.